Fuq ir-radju tiegħu il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ħareġ Jikkritika S-Settur Tas-Saħħa. Delia nfex f'allegazzjonijiet fuq il-qasam. Li tal-gvern qed jisir ilhom il-kura l-mediċina, is-saħħa. Dawn l-allegazzjonijiet jiġu fix-xejn fid-dawl li l-mediċini out of stock ta' żmien gvern nazzjonalista hija storja tal-passat u fil-budget imressa għas-sena d-dieħla il-gvern ħabbar investiment li se jinkludi x-xiri ta' mediċini tal-qalb u taċ-ċirkolazzjoni, tal-kanċer, mart tal-ġilda u mart rari. Delia ma nnutax lanqas li din il-ġimgħa beda jiġi f'postu l-apparat robotiku illi nġieb b'investiment ta' 2,200,000 euro biex il-kirurgi ikunu jistgħu jagħmlu operazzjonijiet aktar komplessi u fid-dettall. Għal-sibt ieħor Delia kompla wkoll ma jġerraħx anki l-investimenti illi jitħabbru minn żmien għal żmien. Dawn m'għamlu investiment ta' xejn f'pajjiżna. Din id-dikjerazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni tikkontrasta bil-kbir ma' dak imħabbar kull ġimgħa. Fost l-investimenti imħabbra hemm ftehim bejn il-Malta Enterprise u l-akbar kumpanija tat-telekomunikazzjoni Ġermaniża dwar servizzi marbuta mal-blockchain u investiment dirett mill-kumpanija Lufthansa Technik illi se tespandi l-operat tagħha u toħloq aktar impjiegi ta' kwalità b'investiment ta' 25 miljun euro. Dan apparti illi propju ftit tal-jemilu il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jitnieda proġett biex pajjiżna ikun jista' jiżviluppa niċċa ġdida għal kiri tal-ajruplani biex bekk Malta issir it-tieni ġurisdizzjoni fl-Ewropa illi tikri l-ajruplani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.